Mario għal viċi-president, Sandro għal segretarju għal-għantu għal-għad il-teżorir, Henry u Clinton, zewġ membri tal-komitat. Jgħabel xej, nil-ġa kelli ċas kemm għawra sebb il-kollegi l-għahna ġa Grazie. fraħni li ta' din il-kariga. Naħseb aħna ħadna għoz bil-kariga daqs kemm ħad għoz bil-kariga għajn. Illa li xabi minna ħatani hija dejjem tradizzjoni, aħna meta kien hemm Stefa Budde ma diġà ħajna 195 lajs, però xieħ uħol li għalmenti tħadissabti f'din il-kariga ġdida, għana għu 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 uffiċjalment naħseb li nirrappreżentaw il-Milien tal-Isport Lokali fejn aħna qegħdin hemmhekk għall-appoġġ iktar milli inna għal dawn l-aħħar 40 sena u aktar minn 1970 law bħala tal-ġurnalisti li tirrappreżenta l-midja sportiva lokali rispettivament mit-testati u minn setturi oħrajn. Għal dawn l-aħħar 40 sena naħseb konna dejjem attivi f'dik li għandha x'taqsam il-midja u r-relazzjonijiet aħna mad-diversi entitajiet u għaddi tan-Nazzjonali tal-Isport, affiljati mal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Ġurnalisti kif ukoll ma dik Ewropea. Importanti f'dan l-iżvilupp. Jekk noħdu wkoll min-naħa l-oħra fejn forsi għal ħafna nies barra ċ-ċirku tagħna, hija l-għaqda li qabel kienet l-għaqda teżisti kienu l-ġurnalisti jew Beni Paċe li m'għadux magħna illi kien ħoloq dik dawk l-għażliet. U aħna fil-fatt waħda naħseb minn dawk il-ftit ukoll li kostanti għal dawn l-aħħar 50 sena għajna mhux biss norganizzaw dawn l-għażliet issa rispettivament meta konniex bisħab ma' sponsors, bisħab ma' KMS. Ġej minn qasam sportiv allura naħseb jista' jkollna dak il-vantaġġ fuq dak li seta' kienu li kellu ħadd ieħor, aħna kollha ġej minn qasam sportiv u allura qegħdin naħdmu f'alqa li mhux biss tinteressana iżda nieħdu pjaċir naħdmu fiha. U allura naħseb li filgħodu tquma x-xogħol u qed taħdem f'qasam li jagħmel parti minn ħajtek, naħseb ġa huwa plus huwa bonus għal dak li qed twettaq. Mhux il-modi tradizzjonali ħa ngħidlek kif kien jaħdem ħadd ieħor. Aħna nixtiequ li f'dak li nagħmlu ikollna kulħadd tonbord magħna u minn dan il-lat iħsib tagħna li anke għalkemm jiena nemmen fl-isports il-politika ma tidħol m'għandha tidħol qatt, però aħna qegħdin fil-politika, iħsib tagħna u f'dak li nagħmlu possibilment tkun involuta u marfa qabel l-oppożizzjoni. Jixtiequ li f'dak li wet u ikun hemm idea komuni, anke jekk se u proġett nixtiequ li naqsmu l-idejat ma l-oppożizzjoni kif ukoll ma nies ġej mill-qasam kollu tal-isport mod partikolari intu. Għalhekk nixtiequ li kull meta nkunu hemm nagħmlu xi ħaġa ikollna l-opinjoni u l-idejat ta' kulħadd sabiex dak li wet u jkollu il-backing ta' dawk kollha li ġejjin pożizzjoni iktar mod li jgawdi minnu aktar kulħadd. Nafu il-constraints li hemm fil-budget tal-isport u għadejjem da kull gvern ikollu prioritat tiegħu, prioritajiet. Taħdmu ħafna anke fuq l-isfera internazzjonali x'qed jagħmlu pajjiżi oħra sabiex l-isports kiber, mhux dejjem bl-assistenza tal-gvern. Naħseb hekk nibqgħu nittamaw li kull ħaġa li ssir fl-isports jagħmilha l-gvern se nibqgħu ngħaddmu nludu ruħna. Naħseb jekk noqogħdu nittamaw li hekk nagħmlu faċilità li tiswa 100 miljun euro jħamilha l-gvern ħirbulna minn dak li kienu qegħdin nirriċerkaw. Nemlu li flimkien l-isport jista' jkompli jikber, jista' jkompli jitjieb f'kull settur, u mhux biss li nħarsu lejn medalji biss, iżda anke li jkollna parteċipazzjoni akbar miż-żgħażagħ tagħna. Naħseb l-għana u l-qasi iżda anke fuq livell ta' parteċipazzjoni minn firxa sħiħa tal-popolazzjoni tagħna. Naħseb li napprezzaw li pajjiżna jinsab fl-ogħla intom dejjem tħarsu li s-suċċessi fuq il-gradwatorja. Naħseb gradwatorja li m'għadux inħarsu li għal obeżità u xuna zejda. Iktar għallum l-aħħar statistika. Għedin fuq li. U naħseb li kien mhux biss inħarsu li kifet il-riżultati li nakkwistaw bħala pajjiż u bħala qdiet, iżda wkoll kif ħanikkumbattu din il-pjana. L-idea tal-kollegja.
Jisemmeġa kakke għabel daw lażmi sportivi nazjonali. Nibqa' ngħid, jew nibqgħu ngħidu li f'pajjiżna ma jiflaħx li dan f'temp ta' tliet ġimgħat xahar ikoll isiru tlieta. Isiru tlieta dejjem bir-riskju li jista' jkollok. Kif jista' f'dan il-pajjiż ikollna tliet konkorsi ta' żied nazzjonali. Li kont naħseb dak il-lum, dak iż-żmien għadni naħsbu llum, politiki opinjoni tiegħek. Naħseb we are on the same wavelength. Tal-Olympic Committee jiena t-nej ngħid ma ngħidx tlieta, tgħid tlieta għal għaliex isiru three awards. Ma dis-sena saru tlieta kmissar. Iva x'kienem tal-emosi, però tal-emosi qiegħed li jekk inti recognition askont ir-riżultati li tiġi l-emosi tagħtik hekk hux feedback u dak. Jiġifieri imma l-oħrajn għamilna tagħna. Ma għamiltu żmien nisiru fl-imkien. Iva, tili għanna qatt ma kien iħsieb li nwafqu id-dettijiet tagħna fejn fost l-oħrajn ma ddequx ngħidu li ħadna lina u ktibna mod uffiċjalment kemm il-kien messu anke s-sekretarjat taqbel tħalt inti dwar il-fatt li kien se jkun hemm isem konfliġġenti għall-aħħar. Jiġifieri aħna qatt ma fittixna konflitt, però awtomatikament trid bil-fors tikteb u tesprimi l-opinjoni tiegħek. Xla ħaġa tista' tagħmel f'kwalingwaġġi fid-dinja taħseb wara fix-xogħol tagħna tkun passiv. Dik first and foremost. It-tieni ħaġa inkomplu mal-President. Għalkemm l-Għażel Sportivi Nazzjonali huma l-iktar konkors antik ta' mutija ta' rispett, ċertifikazzjoni, awards se jiġu li trid. Organizzazzjoni, ma naħseb li għal ġieta tal-pajjiż fuq dal-eżempju klassiku ġa il-President. Li tal-pajjiż ikollok tleta triplajiet. It's too far. Huwa kien jagħmel his policy speech for sport on that occasion, meta inti għandek qudiemek, l-associations kollha għandek the main at least tas-sena. Jiġifieri hekk inti tisprimi u tgħid isma' din is-sena jien se nifoka fuq kontra r-razziżmu, kontra l-financing of sport or whatever. Ok, qed imxi tajjeb. B'għajna n-organizzawhom aħna with his backing, infatti aktar għall-antiki kienet bil-kollaborazzjoni ta' kienet jiena dak iż-żmien 3,000 lira li kienet tisservi għall-organizzazzjoni. Però baħx ġara. Tibqa' tissir sa ħames snin ilu. Minn ħames snin ilu meta daħlet imbagħad il-kunċett differenti tal-KMS ran jinngħidlu as a company and not as an entity. Dawna ikkapparaw from A to Z. X'ġara eżatt. Oja għad deċiżjoni finali kull se jsiru l-awards jew le. Int għajna ma' Paul Sowner li kien konsulent u naqgħu whatever x'kien chairman tal-għażliet tal-awards kienu. Bażikament għalilna li m'hemmx fondi u l-gvern mhux sejna. Okej, thank you. Għadu ntwassib x'tifgulta li aħna mmexxuha rasna u inti tmexxiha ras, għalilna aħna mmexxuha rasna, tkun tmexxuha ras, kompro xorta aħna involvukom f'tagħna u aħna biex ma nitkessux għadu noqgħod nirringrazzjakom. Fil-fatt hekk ġara stidna monta ġurnalisti u per etikett morna mhux jien ma kontx student individwi marru u votaw fil-edizzjoni tal-gvern biex nifhemu li kien jisema ġieħli sport. Perception hemm barra qiegħda. Li bħal ma t-niddiskutu għanna li tlieta, u mux kif għal Mario. Illi fil-verita daħx mux għal. Għax dan l-ostra television, kullħat trid ixandar u jidher fuq television. Forsi l-fatt li anka nistgħu nitkellmu mal-emosi biex huma jipromovu tagħhom bħala recognition iktar mill-li awards. U l-pubbliku hemm barra il-perception. Hemm żewġ aqdiet KMS u l-aqdar forsi nistgħu nasu. Għadna ġejjem il-meeting mal-Kummissjoni Nazzjonali persuni b'diżabilità. L-istess ħaġa. Għaw għaqda li tħares id-drittijiet tal-persuni sieħ minn taw. Għandna seba. Kif jista' jkun tal-pajjiż? U di ta' nitkellmu fuq. Jiena, ma jimpurtax naqbeż barra inti meta tkollna f'dik tal-futbol għaw xi din ġewwa. Kont qed tirrakkuntar hekk tal-karati. Kemm l-association tal-karata? Ma dan nistgħu li pusha. Jiena pereżempju ħan semmi okkażjoni waħda bismil ħafna. Anke jekk ikun semmi waħda. Jiena nivvota. Naħseb l-ikbar waħda tal-Ewropa, l-European Footballer of the Year.
wieħed minn kull pajjiż jiena mura xi li korrespondent tal-kicker għax il-kicker jorganizzawha fl-ġimgħa l-UEFA. Kulħadd jaf x'inhi l-UEFA jiġifieri jiena. Hekk wieħed minn kull pajjiż, 50 issa dis-sena 54 għax daħlet Ġibraltar ukoll. Dawk biss jivvotaw u ħadd iktar la coaches, la associations, ħadd. Għandna dak 54 biss. Nibdew minn first round, second round, third round u bad ikun hemm il-finali f'Monaco. Imma dawk il-ħamsa 54 ġurnalist biss. Jiġifieri għaliex se għandhom il-ġurnalisti. Mhux għalik qed ngħid tajjin, anke jekk tara t-top. ċerta kultura għedha responsabilità. Jena unek sess. Qabel ma tagħmel il-present. Bħala segretarju taħna, jew se tara ħafna bitra. L-ewwel nieħdu d-darba per. Eħe, però huwa interessanti dwar il-mod kif żviluppat ukoll. Grazzi. L-istorja tal-ġurnalizmu internazzjonali. Grazzi u jalla r-relazzjoni tagħna. Kif bdew illum, ikomplu jisaħħu iktar. Ħarsu. Ħarsu dawn. Salija.